Il-Bank Ċentrali ta' Malta konferma kemm is-sussidji tal-enerġija għamlu differenza fl-aħħar snin biex jilqgħu għad-daqqiet fil-prezzijiet internazzjonali u mingħajrhom kieku jintlaqtu l-ar, partikolarment dawk fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà. Il-Gazzetta l-Orizzont fuq l-ewwel faċċata tagħha fil-ħarġa ta' tlieta ħabbret kif studju li ġie ppubblikat minn Now Ir-Rapa, kap tad-Dipartiment tar-Riċerka fil-Bank Ċentrali ta' Malta, sab li din il-politika appoġġjat l-attività ekonomika, naqset l-inflazzjoni u proteġġiet lil familji bl-inqas dħul. Fil-fatt, ir-riċerka tindika li kieku ma natawx is-sussidji, l-ekonomija Maltija kienet tkun 1.3% inqas u l-aktar li jbatu miż-żieda fil-prezzijiet kienu se jkunu dawk il-familji bi dħul baxx, għax dawn jonfqu proporzjoni relattivament akbar ta' dħul tagħhom fuq elettriku. F'dan l-istudju, ir-riċerkatur innota li l-pis tal-inflazzjoni fuq dawk bl-inqas dħul kien ikun id-doppju ta' dak li kien se jolqot lil familji bl-akbar dħul. L-istudju konferma li Malta kienet il-pajjiż li l-aktar ta' sosten lil familji u negozji fil-qasam tal-enerġija, hekk kif is-sosten qabeż 5% tal-prodott domestiku gross kontra 3.2% madwar l-Unjoni Ewropea. Rapa nnota li Malta kienet l-unika pajjiż Ewropew li mesperjenzax xi żieda fil-prezzijiet tal-enerġija waqt il-kriżi globali. L-Orizzont kompli tajt li kieku l-Gvern kellu jwaqqaf tali għajnuna b'mod immedjat, il-prezz tal-enerġija f'pajjiżna jiżdied f'daqqa bi 13% u jwassal biex il-ġid nazzjonali jonqos b'madwar 0.6%. Fid-dawl ta' dan, l-ekonomista rakkomanda li kemm il-darba s-sussidji jonqsu u kruċjali li l-flus ifrankati mill-Gvern ikunu diretti lura lil familji bl-inqas dħul waqt li kber l-investiment fl-enerġija rinnovabbli biex ukoll tonqos id-dipendenza fuq l-enerġija importata.